Dan mhuwiex il-mument illi l-Air Malta toqgħod tilab l-impjiegi tal-ħaddiema. Stqarrija ċara mill-Forum Unions Maltin il-tnejn appellat li l-Prim Ministru jintervjeni f'din il-materja biex jiġu salvagwardjati mijiet ta' impjiegi. L-appell lejn il-Gvern kien indirizzat għas-sens komun kif sar bl-istess mod mas-settur privat. Il-forum dispost li jservi ta' medjatur sabiex tinstab soluzzjoni fil-kwistjonijiet pendenti li għadbaqa bejn l-Air Malta u l-impjegati. Fi-stqarrija separata tard is-sibt filgħaxija, l-Air Malta qalet li l-qbil li ntlaħaq dwar tnaqqis fil-paga ta' 1200 euro huwa għal xejn għaliex trid tilħaq ftehim ġdid permanenti dwar is-salarji wara li tgħaddi l-pandemija tal-COVID-19. Għalhekk is-sensi li jafżad bihom l-Air Malta li d-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi jibqgħu fis-seħħ. Diment li t-talbiet tal-Air Malta dwar pakkett finanzjarju ġdid jintlaħqu tul il-perjodu tal-4 ġimgħat ta' konsultazzjoni. Fl-istqarrija tal-Air Malta ntqal ukoll illi issa m'għandix fiduċja tinnegozja mal-Union tal-Cabin Crew li tirrappreżenta l-maġġoranza assoluta tal-ħaddiema tal-kabina għaliex qalet illi din il-Union ma tikkoperax. Il-forum min-naħa tiegħu qal illi issa il-Union tal-Cabin Crew aċċettat mingħajr riserva t-talbiet li għamlet il-kumpanija u allura l-Air Malta għandha tkun responsabbli u timplementa l-kundizzjonijiet li qalet li ser tadotta jekk il-Union taċċetta t-talbiet tagħha b'effett mis-7 ta' April.